Aziz, missierna Pawlu, mittidek ħelwa fuqna, u keċċi minn ġo nofsna, kull mart, kull elt għarruħna. Fejja bil-qawwa talla, id-deni li jakkisna, u farraġ bħal stek tħeġġeġ li l-qlub għajjena imkisra. Kun int appostu tagħna li tħabbar il-mulej. Urina li l-umsallab, ħabbibna mal-feddej. Viva l-apostlu missierna. Dan kien il-messaġġ tal-Arċisqof ta' Malta l-Monsinjur Charles J. Scicluna waqt il-pontifikali kien iċċelebrat fil-Knisja Kolleġjata ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta fl-okkażjoni tal-festa tal-10 ta' Frar. Fil-preżenza ta' qatt ta' persuni distinti fosthom il-President ta' Malta George Vella, il-Kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia, il-Prim Ministru u deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. L-Arċisqof tkellem dwar il-valur tal-ħajja u relevanza li għad teżisti bejn dak li kien jipprietka San Pawl 2000 sena ilu u ma dak li qed ngħixu illum. L-Arċisqof tkellem dwar l-importanza ta' responsabilità ta' kull nisrani li naraw li ma jkunx hawn sofferenza u li naġixxu meta naraw il-min hija tibati. Din is-sena l-festa ta' San Pawl kienet iċċelebrata b'mod differenti minħabba sitwazzjoni tal-pandemija e kif l-attivitajiet esterni tħassru kollha.